Il-Gżejjer Maltin mistennija jintlaqtu minn saħħa ta' riħ qawwi, riħ li jlaħħaq saħan sitra l-forza 89 mill-punent il-Majstral. Din it-twissija se tkompli għal dawn is-sigħat li ġejjin. Tmiem il-ġimgħa mistenni jkun ikkaratterizzat minn riħ qawwi li se jippersisti tul il-jiem li ġejjin. OneNews tkellem ma' Svetlana Caruana, uffiċjal meteoroloġiku, fejn spjegat minn xi x'inhu kkawżat ir-riħ qawwi. Mela għandna sistema ta' pressjoni baxxa minn fuq il-Baħar Adriatiku li testendi sal-Beach tal-Libja u di gradually sada flaxija ħa tersaq għal fuq il-Greċja. Il-baħar ukoll mistenni jkun qawwi speċjalment f'dawk il-postijiet fejn jaqbel l-aktar ir-riħ. Postijiet bħala Ntuffieħa, Ċirkewwa, Popeye Village, il-Ġnejna u Marsal Forn u Dwejra f'Għawdex. Mewċoli b'imbatt ta' aktar minn 3 metri mistennija jolqtu lokalitajiet fin-naħa ta' fuq ta' Malta. Sa dan it-tant matul il-jum id-dilettanti tas-surfing ħadu l-okkażjoni u għattaw nofs tanar jipprattikaw l-isport favorit tagħhom. Intant skont l-Uffiċċju Meteoroloġiku l-aktar ġurnata li kien imkejjel qawwa ta' riħ f'pajjiżna imur lura 11 Ottubru tas-sena 1982 fejn dakinhar ir-riħ laħħaq il fuq minn 130 km fis-siegħa.